Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isbaħ. U nawguralkom ukoll is-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda Prime Time tal-lejla ħajkomplu l-edizzjonijiet speċjali ta' Prime Time li ser nospita din il-ġimgħa dejjem familji differenti. Fil-fatt il-lejla ser nospita 3 ġenerazzjonijiet tal-familja Zerafa. Miegħi il-lejla segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli flimkien mal-mama tagħha Emanuela Zerafa u t-tifla ta' Alison Karla Civelli. Għannar il-ħat li ġej, Emanuela d-dar għandha madwar 20 persuna mistednin għall-ikel. Il-lejla rrid insir naf min ser jipprepara l-ikel għal nar il-ħat. Li naf fiċ-ċert huwa li nar il-ħat wara l-ikel il-platti dejjem ikunu fidej l-irġiel tal-familja Zerafa. Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time 5 tim il-bod biss mill-milid din il-ġimgħa ġimgħa speċjali ħafna għalina ta' Prime Time. Għax kull jum qed nospita familji differenti, nisimgħu naqra jekk għandhom xi rigali lesti taħt is-siġra tal-milied, jekk iddeċidewx se jsajru għall-ikla ta' nhar il-ħadd u fuq kollox jekk għamlux jew preparawx ir-riżoluzzjonijiet tas-sena il-ġdida. Il-lejla ser nospita 3 ġenerazzjonijiet tal-familja Zerafa. Miegħi il-lejla għandi lil Emanuela Zerafa, Alison Zerafa Civelli kif ukoll Karla Civelli. Is-sena tat-tajba. Kif intom? Grazzi. Lilkom ukoll. Grazzi tal-li ċettajtu l-istedina. Hello. Kif inti? All right. Kif inti? All right. Grazzi tal-li ċettajtu l-istedina, tistgħu takkomodaw ruħkom. L-istedintna, l-pjaċir tagħna. Jiena ħanpoġġi lura f'posti. Karla, l-ewwel darba fuq it-television. Le? Oh, mela all right, okay. Mela mhux eċċitata, jew eċċitata. Relaxed. Relaxed. In-nanna kif inhi? All right. All right, għax għalluli li kellek naqaf riefet qabel. Iktar in-nanna kien. Iktar li kont milli Karla. Alison, tgħid illum iħalluk tfendi waħda jew irridni f'idejhom. Peress li eċċitati jista' jkun ħalluni xi ftit. Ħalluk xi ftit. Fakkarni Alison, kemm qegħdin aħwa intom? Aħna 5 qegħdin. 5. U inti l-kbira? Jiena t-tieni waħda nagħmel mal-kbar ġifieri. Qegħdin 4 tibniet u żgħar tifel. Isma' Lili jgħidilna naqra Alison, kif kienet meta kienet tfal? All right, kienet kultant naqra mqarba imma all right. Kienet l-iktar waħda li tħobb tkun maħuta tilab u dana u tivvintalhom la bsaba. Meta twilet iż-żejra, għax huma qegħdin 4 tibniet u ġek. U t-tifel. Meta twilet Albert, ishom kellhom pupu ta' vera. Eżatt. X'kienu jagħmlulu Lili? Kienu jew jitfuħ fil-prem ta' parcel baby l-erba li huma, u mbagħad ġieli kienu jivvintaw ta' parsa ħajniżluh ġolbir, jagħmlu it-tank tal-ħwejjeġ li jkun bil-ħwejjeġ jibatlu wuli, u mbagħad jagħmlu l-ħabel u ħajtelluh mill-ħabel u jtellu u jniżlu. Ta' parsi niżli ħajtellu. Ġieli, użajni ħanka ta' parsi tintellaw il-bandiera. Il-bandiera ta' parsi, ħajtellu l-bandiera. Kontu kreattivi imma Alison. Iva, konna nilabu b'mod sabiħ, kellna daqsxejn bitħaġ ninżajr fejstajna ta' 5 aħwa nilabu fi ftit spazju miftuħ u konna nivvintaw ħibvallob. Karla, jiena kurżetajr ħafna. U xi ħadd ġie jgħidli li inti ktibt il-littra lil Santa Claus ftit ilu. Tista' tgħidli xi ktibti u tixtieq insomma secret.
nżomma zik. Tixtieq iżomma. Imma ħanejlek ktibta waħdek jew kien hemm xi ħadd miegħek meta ktibta? Hemm xi ħadd miegħi. All right. U tista' tgħidli min kien hemm miegħek jew le? Min kien hemm miegħek? Il-mami. Il-mami. U x'għamiltu bil-ittra mbagħad? Twejtuha naħseb hu. Preparaw u mbagħad immorru mill-ewwel dritt għand il-mami. Għand il-mami jkun hemm riħat fuq ta' ikel, id-daddi u l-mami ikunu ilhom jippreparaw l-ikel mill-ġurnata ta' qabel. Ġifieri li l-menju kollu fidejkom ikun tal-ħadd. Għandna il-ħadd deċiż diġà. Deċiż diġà. U d-diżerta min jieħu ħsiebha? Kulħadd iġib xi ħaġa ta' diżerta. Għax id-diżertek laqwa li jkollok ħafna xitna. Inċedulhom dik, inċedulhom. Ellison, 5 taħwa. Ovvjament kulħadd bil-partners u bit-tfal, min jaf x'enerġija jkun hemm id-dar. Iva, u anka minn ħanibdew ir-rigali għax ir-rigali taħt is-siġra tal-milit tal-mami. Min jaf kif jintara Kbira mal-art kollu. Normalment id-dadi jilbes ta' Father Christmas, jerġa' jdoqqilna dik Ġifieri tradizzjoni għadha sal-lum. Da. Kulħadd kif jasal għand il-mami, kulħadd jitfa' r-rigali taħt is-siġra tal-milit, u mbagħad kif jasal kulħadd id-dadi idoq il-qampina, ġifieri wasal ħin il-qasmu r-rigali. U llum il-ġurnata u għal-ferħ tagħhom jiftħu ir-rigali kif konna nagħmlu konna żgħar aħna. Qabel kienu żaru s-sandi lilhom iż-żar tagħhom. Kemm għandek kollox lili neputijiet? 6. U milux tweled Baby Zek. Baby Zek, Li mistaġbin Karla kemm tieħu ħsiebu veru. Tieħu ħsiebu ħin. Imma jikbi ħafna Baby Zek. Insomma. Ifhem il-babies kollha jibku ftit. Baby Zek huwa ta' Albert. Ta' Albert. U dan huwa l-ewwel miliet ta' Baby Zek. Yes. Ġifier ħajkolkom bambin ta' veru. Bambin ta' vera. Bambin ta' vera. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Lili, ġifieri nhar il-ħadd kemm ħadkunu nies għall-ikel? Inkunu kważi 20. Jew wasalli għal widnejja li mistaġbin x'teamwork tkunu, Ellison. Ekku. Ekku. U f'kwalunkwe settur kemm fl-entertainment, fit-tindi, fil-preparamenti tat-tisjir. Isma' tinsemmu l-entertainment. Mal-mejda tal-miliet għal kull familja dejjem ikun hemm dak li jkun il-vittma li kulħadd jaqbad miegħu. Fil-każ tagħkom. Kull familja tkun hekk. Fil-każ tagħkom minnu l-vittma jew minni? Il-raġel toħt il-kbira normalment. Joseph. U Joseph il-vittma x'liktar wieħed serju jew l-iktar wieħed li jaqbad man-nies allura mbagħad l-iktar li jaqbdu miegħu. Le għax serju, max serju, kwiet, jaffiħu ċajta, ma jpattix lura. U xi kultant imma jibda jinkedda xejta u dik li jinked ftit u mbagħad jibdew jagħmlu. Iktar art tiġi l-biċċa tax-xogħol. U vera li l-platti fidej l-irġiel imbagħad wara l-ikel. Mbagħad kulħadd jibdu l-irġiel jagħmlu l-platti u nkun hemm jien tax daqqa jkissru xi tazza, daqqa jkissru. Allura nidħol imma nofdajhomx, imma l-irġiel jgħinuni ħafna wara. Karla, jien qaluli li d-dar għandek ġu żgħir. X'għandek annimali d-dar? Kelb, pattusa, ħut u asfur. U koll għandhom isem? Iva. X'isimhom? Il-attusa Elsa u l-kelba Lija u l-asfur Kukku u l-ħut. Kim jismu ħelu? U l-ħut waħda Cotton u waħda Candy. Kemm jisimhom sabiħ, kollha jisimhom sabiħ. Normalment jgħidu li l-klipurqtates joqogħdu jiġġieldu naqra. Fil-każ tagħkom x'jagħmlu il-kelb urqattus tagħkom? Ħabib? Jilagħbu. Jilagħbu ma jiġġildux. Aħjar jekk ma jiġġildux. Lili, meta kienu tfal Ellison u ħuta kienu jġibulek ħafna annimali d-dar. X'kontu tagħmlu hekk? Ara, normalment, Lidja, uħti, ta' warajja t-telet waħda u Albert iż-żajr. Jekk kienu jkunu barra u sabu xi qattusa kelb, irridu jisalvawhom. U jġibuhom għand il-mami. Il-mami għall-ewwel tieħu qata, għax biżejjed konna ħamsa aħna. Mhux hekk.
U tispiċċa toħsibhom li x'ħaġġibu li mbagħad iċċedi, dejjem ċedi timma. U ma konniex inkunu kuntenti pereżempju b'qattus wieħed, jien għandi il-qattus tiegħi. Kulħadd tiegħu. Il-qattus tagħha xeri għandha l-qattus. Taħħa Darlin biss kienet li jiena ma rridx tiegħi personali hemm tagħkom. U kulħadd b'xi ħaġa. Mill-ftit li nafek li jekk mill-ftit li sirna nafu xulxin, bħala persuna ma naħseb li kalma, inti ġifieri 5 tfal xorta waħda kien jirnexxielek. Kien jirnexxieli kien kont inkun kalma, iva, u għax jien kont noqgħod nitħaq meta jagħmlu xi praspura, imma mbagħad kultant jitlaqlu kollu. Mhux hekk? U kien jirrabjak l-iktar. Albert għax kien iġib li l-annimali kollha jġibhom morda jġibhom lid-dar. U ħafna iktar xogħol. U Lidja rasa jibsa kienet ngħidilha xi ħaġa bil-fors li tgħaddi tagħha trid kienet. U imma jorrajta. Ħammar wara fażejra ta' riklami kif niġu lura ħan nitkellmu naqra fuq it-tix ta' Alison kellek l-anniversarju milux. Ħammar wara fażejra ta' riklami jaqgħu hemmhekk. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru ta' dbatija. Flexisec jillobriga l-ġog u bekk jelimina l-uġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal-Flexisec għand l-ispiżjar. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. If you're after tender, crispy chicken or velvety mashed potatoes, fluffy pancakes or airy soft cakes, Schardinger buttermilk is what you need. With a low-fat content, Schardinger buttermilk will enhance the flavor and improve the texture of your food. Schardinger buttermilk. Total Tools. Super on quality, super on price. Toolset komplut. 7 xaxen 162 biċċa għodda. Għal prezz ta' 780 euro. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Esprit. Level 1 at the point. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless Impact Wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger. Għal prezz ta' 246 euro. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Flexisec jelimina l-uġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' 3 ġenerazzjonijiet tal-familja Zerafa. Miegħi għandi l-Alison Zerafa Ċivelli flimkien mal-mama tagħha Lili u t-tifla tagħha Karla. Karla, allura Father Christmas. Meta jkun il-miliet, ġiel insertajtu bil-lejek tistembaħu taraħ id-dar miexi jew le? Ma narax, ma nismax. Tisimgħu? U l-galettini li tħallilu hekk kollox jiekol jew jħalli?
Kollox jekk. Kollox kemmu zaqqiequ. Kulħadd hekk jgħid li jkol kollox, inti ma kienx jkol kollox, u tafx kont inħallilu wkoll, kont inħallilu karrotti, ħabba ċrief. Ġieli tħallilu xi ħaġa ċrief. Iva. Mela jew karrotti jew tuffieħ. Provaw il-karrotti mela dissa. Mela, waħda jew tnejn tagħmel mhux għalfejn tħallilu ħafna, waħda jew tnejn biżejjed. Provaw. Ellison, kellek l-anniversarju milux. Iva, fil-11 ta' Diċembru din is-sena għalaqna 11-il sena. Għażilt li tiżżewweġ f'Diċembru għax tħobb il-miliet, jew għax Bormliża u allura Diċembru? Għax Bormliża u il-Bormliżi nipprovaw nfittxu ġurnata viċin kemm jista' jkun il-konċezzjoni. Il-ġurnata ta' tiġ kif tiddiskrivija? Kienet ġurnata sabiħa f'Diċembru, ħsibt li ħajkun il-Barton Malen, sertat ġurnata sabiħa ħafna. Fir-realtà l-konċezzjoni dejjem hekk, jew ġurnata tkun vera sabiħa jew kellha temp ikun l-estrem ieħor. U l-tixtieq serta ġurnata sabiħa. Kien għal ħabta ta' nofsinhar, il-qudiesa kienet għal ħabta ta' nofsinhar, u mbagħad niftakru sew. Baqgħet il-ġurnata sabiħa sal-aħħar kienet ċerimonja sabiħa wkoll. Il-mama minn ġranet qabel it-tieġ bdiet newwaħ u bdiet tibki. Iva, bdiet newwaħ. Huma ma jurunix jipprovaw ta' imma aħna nkollna l-istess feelings u hija daqsxejn ta' diqa jekk qabel il-ġurnata tat-tieġ għaliex jien iż-żewġ ta' 34 years ukoll, 34 years fid-dar mal-mami, fil-kamra tas-sodda l-istess, anka tibda jiġu ħsibiet il-lami s-sodda li irqat fiha l-34 sena issa ħajkun li nitlaqa. Titlaq kompletament. Però li Ellison ma kull ċans li jkollha kważi kuljum tiġi tarak. Iva, kuljum tiġi, kuljum iċċempli li l-lele tiġi. Imma minn dak it-tip iċċemplu xulxin biex titkellmu fuq xi biċċa tax-xogħol li għandkom tagħmlu eċetera, jew anke biex ġast sempliċement taraw kif intom. Eżatt, naraw kif aħna u kunu nafu hekk. U tista' timmaġina l-mobile tal-mami biex taqbada daqsxejn diffiċli x'aħna ħamsaħwa kollha rridu nċemplula, ċempel il kulħadd. Mbagħad ingorrula għandhom biex naqbdek. Isma' Lili bejnietna, għid l-verità, meta tara l-Ellison fuq it-television, u mbagħad iċċempilla biex tgħidi l-eżempju isma' x'ma lbis ċek jew għax ma mill ċek. Nċempilla mannu. Jew ġili nibattilha l-messaġġ. Proset, tajjeb tkellimt jew darbohra l-bes dak il-kulura xaħjar. Però isma' Ellison żgur taqbel miegħi l-kritika tal-mami. Hija l-iktar kritika onesta u l-aqwa waħda. Iva, u jekk ma ċempillix tkun maqbuda fuq xi ħaġa ċempilli ftit aktar tard, ngħidla x'kien ma ċempillix illum, jaqgħu ma rajtniex. U alla restejlek ma rajtik. Insegwihom li nkun naf dejjem insegwihom jien. Fadlina l-aħħar 30 sekonda, Ellison, l-awguri tiegħek għall-mili tat-telespettaturi ta' One. Jiena qabel xejn nixtieq il-miliet it-tajjeb lilek u l-familja tiegħek u it-telespettaturi tiegħek u tal-istazzjon One u l-dawk kollha li jħobbu il-miliet il-Maltin u l-Awċin kollha u nixtieqilhom ferħ, paċi u imħabba. Jien għandi ftit rigali żgħar biex nirringrazzjakom tal-li ġejtu hawnhekk. L-ewwel rigal li għandna huwa l-Karla għax fil-fatt grazzi għal Matalan għandna stocking filler, issa dan l-stocking filler ta' Matalan tista' jew tara x'inhu u tiskopri minn issa jew nkella żomm tradizzjoni u tħallih sa nar il-ħadd u tkun taf eżattament x'inhu r-rigal nar il-ħadd. Biex il-lejla vera tkun serata speċjali għalikom wara hawnhekk qegħdin nistednukom tal-Bot & Bonds, Sky Parks Business Center biex tmorru hemmhekk tirrilassaw u tkompli forsi tirrakkontaw ftit iktar rakkonti minn dawn li semmejna llum tkomplu titkellmuhom iktar fid-dettall bejnietkom. Grazzi għal Acquafarina. Għalikom ukoll għandna numru ta' prodotti Acquafarina biex tkunu tistgħu ovvjament tużawhom fil-ħajja ta' kuljum forsi anke għal xi ħaġa tal-ikel għal nar il-ħadd li ġej kif ukoll grazzi għal jogurti biex dejjem talqu l-ġurnata b'mod rilassanti għalikom għandna ħafna tajiet naturali b'tomidi differenti m'hemm xejn isbaħ minn naqra ta' tajba f'dan iż-żmien tas-sena. Inħobbu ħafna kemm jien kemm il-mama u l-familja kollha. U meta jaqbad jiksaħ naqra iktar rasel tinżillek lebel għatem. Grazzi tal-li kontu miegħi u l-lejl tajjeb. Thank you ħafna ħadna gost. Grazzi. Lilkom il-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ għal-lejla u nfakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Purina ProPlan. Din il-ġimgħa huwa l-aħħar ċans tagħkom biex tipparteċipaw. Tridu tibatuli ritratt tal-kelb jew ta' qattus tagħkom bit-tema tal-miliet. Karla tista' tibgħatli jekk trid inti wkoll. Kemm tieħu ritratt tal-kelb jew tal-qattus ħdejn il-Christmas tree u tista' tipparteċipa jekk trid. Tajjeb, miftemin. Ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi, nixtieqilkom il-lejl tajjeb u niltaqgħu għada. Saħħa, grazzi. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal
This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali